rajna l-parteċipanti deħlin fil-villa fuq il-ġib u bżaqqhom barra. Efqu, ja dardik, kesħin, bil-wifqa bla flok noħdilkom il-liċenzja jena u nirranġakom il-punti kollha noħodhomkom. Ejjew law! Warden, le dawk ta' Love Island ja ħasra. Ta' xiex? Ta' Love Island. Xeku? Għandek grupp ta' nies, ħelwin ġisem li intiħaw ġo villa u jisaw jirku 20,000 euro. 20,000 euro? Taf kemm irid nagħti ċitazzjonijiet biex naqlu 20,000 euro, kulħadd jista' jidħol. Kulħadd tifhem, mhux kulħadd u jrid ikollok naqa' ġisemmu. Mela jiena nista' nirbaħ xi 60,000 għax għandi daqs tlieta minn ġisimhom daw, nidħol ta' jiena. Le, ma meta ngħidu kollok ġisem ġifieri tkun bil-muscles, tmur il-ġim. Jiena mmur il-ġim, ħej. Eħe? L-ewwel darba li mort il-ġim, jiena l-kitt tiegħi sewda, tal-ġim whale. Qed tifhem? U kif tħaltilhom jiena fil-ġim, kulħadd qabad ħireġ il-barra. Temmenx ġara, ħasbuni panda. Imma mhux f'dak is-sens irid ngħid tereq, dbati u. Ma ħej jiena xogħli hekk ta'. Jien tant nereq ma' ġurnata tilgħu niżel nagħti ċitazzjonijiet, illa laqqas għadni nuża deodorant flok antiperspirant, sirt nixxi wieħed minn daw. Li tħallat mal-ilma tax-xorb li taqtalu rasu u nċappaplu minnu taħt idejja. U mbagħad kif jaqbadni l-għaċ għala kemm self-sufficient. Nafas idejja hekk ara. U toħroġ xarba friska mijiex għaxħuna, imma ħanajdlek tajba daqs il-getronejtaw għalix fija l-melħ u koll. Ja, ara ħija niqfu għaw kompli, ċaw. Bil-ħafna